Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ il-Ġesu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem salvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw il-Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej, it-tifhir lilek Kristu. Dal-Evanġelju eżisti li l-Knisja propju edha tħabbrilna fl-ewwel ħadd tar-Randan fit-tħejja tagħna għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Eid eżisti. Hekk ipoġġina f'waħda mill-għanijiet anka għaliex ir-Randan jiġi fil-ħajja tagħna, mhux l-uniku, però waħda mill-għanijiet il-Randan jiġi f'ħajjitna huwa biex aħna nidħlu eżistijej b'mod konxu u b'mod iktar profond fit-taqbida kontra l-ħażen. Il-ħażen li hemm madwarna u l-ħażen li hemm ġewwa fina. Il-misteru tal-Għid eżistijej se jriwassalna biex inħallu lil Ġesu ikunu li joħroġna mill-ħażen ta' ġewwa fina u mill-ħajja ta' madwarna f'dak li hu ħażin, għaliex Ġesu huwa l-uniku salvatur, aħna ma nistgħux insalvaw lil nfusna u dan li se niċċelebraw fl-Għid il-Maqdes aħna eżisti. Ħa niċċelebraw salvazzjoni li jġibilna Sidna Ġesu Kristu biss għax m'hawn l-ebda salvatur ħlief Ġesu. Is-salvazzjoni hija li Ġesu jaqlana mill-ħażen, però mhux biss li jaqlana mill-ħażen, imma li daħħalna fih u nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Santu u hekk allura ngħixu il-ħajja tat-Trinità ġewwa fina, il-milja tal-imħabba. Però waqt eżistijej illi dan kollu li ħaniċċelebraw huwa grazzja kbira mogħtija lilna minn Alla b'xejn, għalhekk hija salvazzjoni illi tiġi mogħtija lilna, waqt illi hija hekk, però fl-istess ħin hemm il-parti tagħna wkoll li rridu nagħmlu. U parti li aħna rridu nagħmlu hija t-taqbida tagħna kontra l-ħażen u prinċipalment kontra l-awtur tal-ħażen li huwa x-xitan. Aħna nafu illi l-ħajja tagħna nisranija kif jgħid San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu għandha 3 taqbidiet. Għandha t-taqbida mal-mentalità tad-dinja, it-taqbida mal-ġisem tagħna, mal-umanità tagħna li hija inklinata għal ħażen u t-taqbida max-xitan. Hawnhekk fil-Vanġelu tal-lum Ġesu se jidħol wara l-magħmudija tiegħu f'taqbida sieħa ma' Satana. San Mark eżisti il-Vanġilju għadna kif qrajna għax it-tentazzjonijiet ta' Ġesu jagħtihomna San Mark, San Luqa u San Mattew, però f'San Mark huwa interessanti li m'għandniex il-kontenut tat-tentazzjonijiet, il-kontenut nafuh aħna mill-Vanġilju ta' San Luqa u ta' San Mattew, meta x-xitan qallu ibdel il-ġebel f'ħobs, inżel adurani, u meta qallu nfħadu fuq it-tempju qallu qabbes għall-isfel, daw it-tliet tentazzjonijiet. Però f'San Mark m'għandniex l-idea li Ġesu kien imġarrab 3 darbiet, pjuttost li Ġesu kien imġarrab kontinwament mix-xitan. U baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. U allura naħseb illi dan il-Vanġelju jiturina li aħna t-taqbida tagħna eżisti ma' Satana hija kontinwa. M'hemmx mument fil-ħajja tagħna li aħna nistgħu ngħidu li aħna meħlusa mit-tiġrib tax-xitan. Ix-xitan eżistijej waħda mill-iktar attakki fini kontinwi li jrid jagħmel fina huwa li jisir inna il-kelma talla minn ġo qalbna. Ħantikom eżempju ċar kif din kienet anke t-tentazzjoni ta' Ġesu fid-deżert. It-tentazzjoni tisiru wara l-magħmudija ta' Ġesu u fil-magħmudija tiegħu Ġesu jisma' leħen il-missier jgħidlu int ibni il-Ażiż. It-tentazzjonijiet tax-xitan eżistijej u mbagħad jibdew jekk int l-ben ta' Alla. X'kien qed jipprova jagħmel ix-xitan eżistijej? Lil mit-3 tentazzjonijiet, ix-xitan kien jipprova jisraq il-kelma li l-missier ta' lil Ġesu mandi nżul tal-Ispirtu Santu fuqu.
Il-missier jgħidlu inti ibn l-Aziz u x-xitan jgħidlu jekk int l-ibn tal-Alla. Qed jipprova jisraq dik il-kelma illi l-missier tagħha. U mhux biss billi jpoġġiha fid-dubju jekk int l-ibn tal-Alla. Qed jiġielu jiddubita mill-kelma lill-missier tagħha, imma anke jisraqlu parti minn din il-kelma lill-missier tagħha għax il-missier jgħidlu inti ibn l-Aziz u x-xitan jgħidlu jekk int l-ibn tal-Alla. Il-kelma Aziz ineħħielu. U dan narawh allura dak li anka x-xitan prova jagħmel ma' Adam u Eva. Prova jisir ilhom fid-dialogu bejn Satana u Eva, bejn is-serp u Eva, naraw li s-serp ix-xitan jipprova jisraq mill-qalb ta' Eva il-kelma li Alla kien ta'. U anka billi dik il-kelma jimmanipula wkoll. Tassew li Alla għalilkom biex ma tiklu mill-ebda siġra, mhijiex vera, Alla ma qalhomx biex ma jiklu mill-ebda siġra, minn siġra waħda partikolari. Allura hawnhekk naraw eżistijej dan l-ingann kontinwu tax-xitan fil-ħajja tagħna. Irridu anke aħna naraw din it-taqbida kontinwa li jagħmel magħna biex jisir inna il-kelma talla minn ġo qalbna. Naħseb din hija eżistijej hija waħda mill-ikbar tentazzjonijiet li forsi aħna mhux dejjem inkunu konxi tagħha. Meta nasru t-tentazzjonijiet, ix-xitan dak li jipprova jagħmel jieħu jisraq il-kelma talla minn qalbna u hawnhekk għandna anke dak li jgħidilna Ġesu fil-parabola tal-bidwi illi joħroġ jiżra. Il-bidwi illi joħroġ jiżra eżistijej. Il-Vanġelu jagħmilha ċara illi parti miż-żerriegħa propju taqa' fuq il-mogħdija. U mbagħad Ġesu jgħid illi jiġi l-asfur u jnaqqar dik iż-żerriegħa mill-mogħdija u Ġesu jgħid li dak l-asfur huwa x-xitan. Hawnhekk eżisti l-mulej qed jikxef il-ħidma ta' Satana f'ħajjitna. Jiġi jisir inna il-kelma talla. U x-xitan kif jipprova jisraq il-kelma talla minn ħajtek? L-ewwel ħaġa huwa billi ma jħallikx tismagħha, kif ħafna nies illum anke jingannhom biha. Ma jħallihomx jisimgħu il-kelma talla, ma jmurrux il-qudies, ma jaqrawx il-Bibja, ma jisimgħux programmi fuq il-kelma talla. Dak kollu li jisma' l-kelma talla ma jirdux jisimgħuh mill-ewwel. Imbagħad jekk tismagħha jipprova jġielek tiddubita. Kif prova jagħmel ma' Eva ġela jiddubita. Dan huwa it-tieni attakk tax-xitan fuq il-kelma. Mela l-ewwel attakk fuq il-kelma billi ma jħallikx tilqaħħa. Imbagħad meta tilqaħħa iġielek u tiddubita idaħħal ħafna dubji. U anke fuq dan eżisti aħna nista' ngħaddu minna din u xi drabi noqogħdu attenti li anke aħna fil-Knisja ma niżrawx id-dubji fuq il-kelma talla. Għax kultant tisma' ċerti pried kif fejn impoġġu f'dubju il-kliem ta' Ġesu, it-talim tiegħu u l-mirakli li jagħmel. U dan huwa ħażin u żbaljat. Nikkollaboraw ma' xejtan meta aħna stess nagħmlu hekk fil-Knisja. Ma nistgħux nagħtu spazju lil insara tisir ilhom il-kelma billi x-xitan jawwiġa u ma nkunux aħna stess li nawġuha. Imbagħad mhux biss ix-xitan jistamela jattakka fuq il-kelma billi ma jħallikx tismagħha, ma meta tismagħha it-tieni attakk ikun illi ipoġġielek f'dubju. Jekk ma nixilx dak l-attakk, jagħmel attakk ieħor fuq il-kelma x-xitan fil-ħajja tiegħek. Illi jikkwotajilek bħalma x-xitan jikkwota l-missier x'qal il-liben u lil Ġesu jikkwotalu anka il-kelma talla. Imma jikkwotajilek b'mod żbaljat. Jikkwotajilek b'mod żbaljat. U hawnhekk irridu noqogħdu attenti eżistijej li anke aħna ma naqgħux dawn l-iżball li x-xitan jingannana l-mod kif aħna ninterpretaw il-Bibja, il-mod kif ninterpretaw il-Vanġelu. Mela, ġifieri jekk għarhom huma tliet eżistijej, jekk ma jħallikx, jew ma jħallikx tismagħha, jekk tismagħha u mbagħad jipprova jawwiġielek, jekk ma jawwiġielekx jipprova jinterpreta b'mod ħażin għalik. U hawnhekk fejn għandna bżonn il-Knisja eżistijej. Il-Knisja għandna bżonna fi 3 momenti. Il-Knisja għandna bżonna biex issemmanna il-kelma. Il-Knisja għandna bżonna sabiex ix-xitan ma jiġġelniex niddubitaw minn dil-kelma. U l-Knisja għandna bżonna sabiex il-Knisja tfissrinna il-kelma. Mela l-Knisja tkun għalina l-post fejn nisimgħu il-kelma. Il-post ta' ċertezza tal-kelma u mhux id-dubju u l-post ta' l-interpretazzjoni tajba
tal-kelma tal-Alla. U għafdal kuntest eżisti li anka fir-randan aħna ħanisimgħu tandra bil-eżerċizzi, ħanisimgħu tandra bil-prietki, il-Knisja tfeġġiġna nkunu iktar meħla tal-kelma. Għaliex il-kelma eżisti? Għaliex ix-Xitan jipprova jġarrab il-Ġesu fl-aħħar mill-aħħar fuq il-kelma illi jirċiev il-Mamudija. Għax Ġesu jgħidilna li s-saltna tal-Alla tibda ġewwa fina bħal żerrija, u dik iż-żerrija l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija ż-żerrija tas-saltna, jiġifieri tal-ħajja tal-Alla ġewwa fina. Jekk aħna eżistijej, anka kif jgħid San Pawl, Littra Rumani kapitlu 10 vers 17, il-fidi tiġi mismieħ u mismieħ ta' xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela jekk aħna ma nisimgħux il-kelma, jew m'għandniex ċertezza tal-kelma, jew għandna interpretazzjoni żbaljata tal-kelma, ħajkonna fidi żbaljata, ħajkonna fidi mhux ċerta, ħajkonna fidi mqarqa u jekk ma nismgħux il-kelma ma jkollniex fidi. Għalhekk eżisti Xitan jattakka daqshekk il-kelma. Dan huwa t-tiġrib illi Satana jipprova jagħmlilna, jisraq mid-dinja, jisraq mill-Knisja, jisraq mill-ħajja personali tagħna, mill-parroċċi tagħna l-kelma. Għalhekk jew aħna nagħmlu bil-maqlub. Neħdu l-parir ta' Sant Ignazju, l-aġire kontra, niġġieldu x-Xitan bil-maqlub ta' dak li jipprova jagħmel. Ix-Xitan irid jisraq il-kelma, aħna bħal Ġesu irridu nippruvaw niżrawha iktar. Ejjew eżistijej ma nibżawx, inkunu taqrib tal-kelma tal-Alla. Għax dan hu t-tiġrib li fuqu. Ħafna nies ħajżbaljaw eżisti għax ma jafux il-kelma. Ġesu hekk jgħid darba minnhom lin-nies. Għalhekk intom tiżbaljaw għax la tafu l-kelma tal-Alla u lanqas il-qawwa tal-Alla. Għax la tafu l-Iskrittura u lanqas il-qawwa tal-Alla. Nittama eżisti li dal-punt hekk verament daħal fil-qalb tagħkom. Ġesu fid-deżert jgħaddi mit-tiġrib tax-Xitan. It-tiġrib primarju x'kien li prova jisraqlu il-kelma lil missier tagħ fil-Mamudija. U dan huwa t-tiġrib anka tagħna. Ejjew ma naqtawx qalbna anka nduru li nomna Marija illi tħares il-kelma tal-Alla bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna.